Il-Partit Nazzjonalista ippubblika siltiet minn rapport illi ħejja dwar it-telfa elettorali. Dan ir-rapport maqsum fi 3 taqsimiet jagħti lista sħiħa ta' raġunijiet għalfejn il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni b'distak ta' 36,000 vot. Fl-istess waqt jirrikonoxxi s-suċċess li għamel Joseph Muscat minkemm ilu li nħatar mexxej tal-Partit Laburista u jressaq ukoll rakkomandazzjonijiet dwar kif għandu jaħdem il-Partit Nazzjonalista fil-ġejjieni. Filwaqt li r-rapport jitfa' ħafna mill-ħtija fuq nies illi issa l-Partit Nazzjonalista għal ilhom il-bieb bħalma huma Franco De Bono, Jeffrey Polucino Orlando, Jesmond Muniet u John Dalli, jibqa' ma jsemmi xejn dwar is-sem illi kellu l-kap Nazzjonalista Simon Busuttil fit-telfa diżastruża. Minkejja li kien Simon Busuttil li fassal il-manifest elettorali tal-2008 u tal-2013 u minkejja li kien jifforma parti mit-tmexxija flimkien ma' Lawrence Gonzi fl-aħħar leġislatura, ir-rapport tat-telfa ħarab milli jattribwixxi xi forma ta' ħtija jew responsabilità fuq Simon Busuttil filwaqt li tefa' del ikraħ għal kollox fuq l-eks kap tal-partit Lawrence Gonzi. Ta' min jgħid li l-membri tal-Kummissjoni li ntgħażlu biex ifasslu dan ir-rapport taħt it-tmexxija ta' l-avukat Ann Fenech kienu kollha simpatizzanti tal-istess kap nazzjonalista. Ir-rapport ma jagħmel l-ebda referenza speċifika għar-rwol li kellu il-viċi kap kemm matul kif ukoll qabel il-kampanja elettorali. Mhux l-istess jista' jingħad għall-uffiċjali oħra tal-partit bħal kap, is-segretarju ġenerali, l-assistent segretarju ġenerali u uffiċjali oħra li kollha jissemmew speċifikament fir-rapport. Kien l-istess Simon Busuttil li fil-kampanja elettorali ftaħar li kien hu li fassal il-manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-aħħar elezzjonijiet ġenerali u li kien inħatar bħala delegat speċjali tal-kap Lawrence Gonzi bl-iskop li l-partit iżomm ruħu viċin in-nies. Minkejja li r-rapport isemmi kif il-Partit Nazzjonalista kien ittraskura n-nies tiegħu u li l-Gvern Nazzjonalista kien inqata' min nies, imkien ma saret referenza li Simon Busuttil kellu jassumi ir-responsabilità ta' nuqqasijiet gravi. Il-fatt li ħareġ ir-rapport issa u li dan ma kienx ippubblikat fid-dettall tiegħu jikkonferma kemm dan kien eżerċizzju finta li sar biex jakkomoda lil Simon Busuttil bħala kap tal-partit u l-klikka tiegħu u biex jassigura li ma jitpoġġiex f'dell ikraħ waqt il-kontestazzjoni tiegħu għal ħatra ta' kap tal-partit.